Wara rapport ta' numru ta' rigali lussużi li l-koppja Muscat irċiviet, din għandha twieġeb hekk kif wieħed m'għandux jaċċetta rigali meta jkun qed jagħti servizz lill-poplu waqt li jkun fil-gvern. Fir-rapport ta' ġew mikallef fil-mument, intqal li dawk ir-rigali ammontaw għal flejjes kbar li rċivew fl-aħħar żewġ leġislaturi. Dan kollu jikkontradixxi bil-kbir dak li kien jipprietka l-istess Muscat qabel l-2013, meta kien jakkuża lill-Ministru tal-Gvern għax allegatament irċiva arloġġ ta' 300 euro. Jidher li l-koppja Muscat kienet tgħix fil-lussu ta' parti safar rigali u aktar, filwaqt li l-ħaddiem Malti ssielet biex jipprova jilaħħaq mal-ħajja u jgħix diċenti. U kif jgħidu, minnu mejjed tal-qatra u minnu mejjed fis-sakra, hekk kif pajjiżna għandna xejn inqas minn 90,000 persuna li qed tgħix fil-parametri u r-riskju tal-faqar. L-ewwel rigal kbir li rċieva Joseph Muscat kien dak li ta' lilu nnifsu stess meta kien kera l-karozza tiegħu lilu nnifsu bi spiża ta' 20,000 ta' euro kull sena li mazzjoni qatt ma saret minn Prim Ministru ieħor Malti. It-tieni skandlu li s'issa pajjiżna jaf bih u dak tal-arloġġ valur ta' 20,000 euro li Muscat irċieva mingħand in-negozjant Jürgen Fenech fl-2014 li ma rigal ġie ftit ġimgħat wara li Muscat kien approva garanzija mill-Gvern ta' 88 miljun euro forma ta' self lil konsorzju Electrogas, garanzija li fi ftit xhur żdiedet bi 22 miljun euro. It-tielet rigal li allegatament aċċettat il-koppja Muscat huma 3 flix kien inbit mill-aktar fini li jiswew eluf ta' euro u li ġew mogħtija wkoll minn Jürgen Fenech. Dawn ġew mogħtija waqt festin privat feluq snin Joseph Muscat li ma festin kien sar fil-Palazz tal-Girgenti. Jidher li Jürgen Fenech kien ħabib personali ta' Muscat, tant li anke kienu sifru fl-imkien għat-tiex tas-sit ta' Bank Pilatus, li ma' bank kien qed jintuża biex jinħasslu miljuni ta' euro. Iżda minkejja l-ħbiberija, Muscat irrifjuta li jagħti l-maħfra presidenzjali li Jürgen Fenech talab għalija fl-aħħar ġimgħat.